Malta se tospita 22 edizzjoni tal-Kampjonat Mediterranju tal-Bowling. Fl-ewwel ta' April se ssir ċerimonja tal-ftuħ bil-kampjonat jibda l-għadda u jintemm fis-6 ta' April bil-Masters. Malta se tkun qed tiġi rappreżentata minn Sua Bela, Sara Xwiereb, Mauro Anastasi u Justin Caruana Scicluna. Caruana Scicluna se jkun qed jiddefendi l-medalja tad-deheb li rebaħ is-sena l-oħra. Sua Bela hija l-unika parteċipanta li ħadet sehem fl-edizzjonijiet kollha. Il-President ta' Malta Tempin Bowling, Paul Baldacchino, qal il-parteċipanti Maltin jitħarġu kontinwament. Il-players tar jagħmlu training, jitħarġu fil-gym, physical training u anka mental training, kemm mal-coaches tagħhom u anka mal-esperti li jgħinuhom biex jilħqu livell għoli. Il-kampjonat Malti jibqa' sejjer sena sħiħa li matul il-festi tal-miliet u fix-xahar ta' Wissu. Isir taħriġ ukoll għal kampjonati internazzjonali. U dawn huwa importanti x'aħna nużaw l-istess format illi nsibu meta morru nilagħbu barra minn Malta. Ħalli l-players kunu għamlu dik ngħidu dress rehearsal u preparazzjoni. Din l-edizzjoni li se ssir f'Malta attirat numru rekord ta' parteċipanti minn 16 pajjiż bil-Portugal, il-Kosovo u l-Eġittu se jikkompetu għall-ewwel darba. Dawn il-kampjonati qed jiġu rikonoxxuti mill-Federazzjoni Internazzjonali tal-Bowling World Bowling. Fil-fatt il-President tal-Federazzjoni Sheikh Talal Mohammed Al Sabah se jkun qed jattendi għaċ-ċerimonja tal-ftuħ għall-ewwel darba. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li dawn il-kampjonati jkomplu jpoġġu lil Malta bħala destinazzjoni għat-turiżmu sportiv. Aħna naraw atleti tal-ewwel livell ġew pajjiżna, atleti li ħodt minnhom huma anke iċ-champions renjanti ta' tal-isport, sport tant huwa popolari madwar id-dinja u allura aħna nħarsu l qudiem illi kif hija l-istrateġija tal-Gvern u l-politika tal-Gvern li nkomplu nġibu turiżmu sportiv lejn pajjiżna u qed nħarsu l qudiem li jkollna proprju kampjonati ġew pajjiżna li jkunu meqjusa bħala suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.